Propju minn hawn u ftit momenti oħra ser nkun qed nidħol ġewwa żona, l-unika żona li f'Malta jitkabbar ir-ross fiha. Għaliex anke jekk ħafna jaħsbu li r-ross jiġi importat biss marra minn xtutna, f'Malta jitkabbar ir-ross u jitkabbar f'dilha għal diħel fiha issa. Is-sibt filgħodu għan jużar waħda mill-għeliqi ta' Manuel Peresso fl-Imtaħleb dan wara li kien propju ftit tal-jimilu li ġejna marfin li hemmhekk jiġi mkabbar ir-ross l-unika għalqa f'pajjiżna. Normalment daw kollha li jkonsmaw ir-ross dan ikun produzzjoni ta' barra minn xtutna, iżda anke jekk din hija l-unika għalqa f'Malta li tkabbar ir-ross, wieħed jista' jikkonsma dan ir-ross lokali. Manuel qalilna li din l-għalqila proprjetà tiegħu u tal-familja tiegħu mis-sittinijiet, iżda kienet biqbiela ma' 4 familji oħra li ġew mogħtija kumpens biex bekk l-art saret kompletament tiegħu. Minn din l-area kollha sibna areas fejn ksibna li jkun tajjeb li nkabru r-ross, forsi konna ċans imorru narawhom u ir-ross jibda jinżera għal-ħabta ta' Lulju. Lulju, mbagħad qed jagħmel Lulju, Awwissu, Settembru, Ottubru u Novembru jibda jinqata'. Manuel għadilna meta ġitu f'moħħu l-idea sabiex jibda jkabbar ir-ross f'pajjiżna kien hemm min qatalu qalbu iżda blajnuna ta' bosta irnexxielu. Forsi f'Ġunju, f'Mejju, u mbagħad bdejt nara minn fejn se nsib il-żerrija, ħabib tiegħi ċertu Nevilla Ġus minn Ħattart ġab li żerrija mis-Sardenja, ġab li diversi tipi. Assolutament ma kelli ebda esperjenza, ma llum grazzi għal YouTube u grazzi għal da żewġ taħwa, fan u Deepak, enuni biex dak li nies qalu li impossibbli li tkabbar ir-ross f'Malta sar possibbli. Fan wieħed mill-aħwa li huma ħaddiema ta' Manuel li kienu strumentali fil-proċess ta' din il-produzzjoni spjegalna fil-qasir il-proċess ta' kif jiġi magħmul ir-ross u għalilna li r-raba tibda tiġi preparat 24 siegħa qabel u l-proċess jibda billi ż-żerrija titqiegħed ġol ilma u titgħatta biċċa drab. And after 25 hours and you can find the small fat. And after you have to put it on the land and you have to just cover with only with compost. And after 1 week you have to see this, you can see this rice is growing, starts growing. Waqadilna li l-proċess jibda jiġi fit-tmiem wara 20 jew 25 ġurnata fejn imbagħad ir-ross jiġi mħawwel fir-raba. Ħuħ Deepak min-naħa tiegħu spjegalna tipi differenti ta' ross li flimkien ma' Manuel u ħuħ irnexxielhom jipproduċu. This one is like round one, not very big. It's good for risotto, that one? This one, and we especially use risotto for the risotto. And this is little bit long. It's for normal rice. Yes, normal rice. This is. Dan huma tliet kwalitajiet li ħriġna ta' ross. And this similar. This one is similar but little bit different. Manuel temm jgħidilna li dan kollu assolutament ma jagħmlux biex jaqla l-profit u hawnhekk stajna ninnotaw il-qalb tajba ta' dan ir-raġel. Nagħtu kollox lill-istituti, hawnhekk ma assolutament ma jinbih xejn. Nagħtu xi ħaġa l-familja, xi kull daqqiet il-familja qishom semlu lek pjaċir biex joħdu lek xi ħaġa, però 90% joħorġu għall-istituti regolari, nippakjawhomlhom, intuhom id-deliveries u nagħmlu kollox b'xejn.